Il-kabinet tal-ministri l-ġimaddiħla il se jamel jumejn fi Brussel fejn se jisiru laqat għatma l-Kommissjoni Ewropea fi d-dawl tal-fat li Malta se jikolla l-Presidenza tal-Unjoni s-senaddiħla. Zvela dan il-web tal-Gvern Gottfri Farruġa flaqa tal-Kumitat Permanenti dwar il-Xol tal-Kamra. Fdawk il-jumejn mux se jilta għal-Parlament Malti u għax sing intilfu z-zoċ seduti jista jkunem bżon li seduti jimbdow għabel il-ħin. Farruġa għalu koll fil-ħamsa ta-deċembru għandu jilta għal-Kunsil tal-Unjoni Ewropea biex jiddeċidi dwar il-voti tal-budgets tal-pajjiżi rispettivi. fid dawta dan il-voti fil-Parlament Malti dwar il-mozzjonijiet dwar il-budget ta' kull ministeru jittieħdu l-erba' 7 ta' Diċembru f'seduta dovuta kollha kemmi għalek. Il-programm li żvela farruġa fih ukoll li l-abbozz dwar il-koabitazzjoni jiġi diskuss nhar it-tnejn 14 ta' Novembru. Fu l-agenda żmien li ġej mu ukoll abbozzi ġodda fosthom it-twaqqif ta' autorità dwar id-djar tal-persuni anzjani, ir-rapport dwar l autorità tal-embrijuni, abbozz li jemenda l-ordinanza dwar it-traffiku, l-abbozz dwar l standard fil-ħajja pubblika, li modernizzar tal-korp tal-Pulizija u l-abbozz dwar il-Bank ta' Malta dwar l-iżvilupp. Tħabbar ukoll il parlament se jieqa fal-vaganzi tax-xitwa fil-21 ta' Diċembru. L-Speaker Anġlu Farrugia ħabbar li fit-8 ta' Diċembru se jara mill-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz, akkumpanjat mill-mexxejja tal-partiti rappreżentanti fil-Parlament Ewropew.